Din ir-rokna qed titwassal lilkom bix-xewqa t-tajba tal-prodotti Health Aid. Kif għattilkom qabel monna r-riklami mija għandi jissa l-Marika li tid-darba għazlet li titkellem dwar il-metodi ta' kif wieħed juża dawn l-essential oils. Ngħidlek ġimgħa tittawwal biex tara fuq x'iex ħa nitkellem. Illum ħanagħmlu ftit riassunt kif tuża l-essential oils. Dejjem b'sissa dejjem kważi ħdimna bil-base oil u ħallatna l-essential oils ġo fih, però hemm ħafna metodi differenti ta' kif nużaw l-essential oils u llum ħandurhom ftit. L-ewwel metodu li żjed faċli ħafna drabi konna l-affarijiet id-dar u nistgħu nużaw huwa li nieħdu banju bl-essential oils. Issa bħalma dejjem ngħidilkom ma nistgħux nitfgħu l-essential oils diretti ġol l-banju. Hemmhekk qed naraw banju bir-rose petals u fih anke il-bat milk ġo fih. Isu ta' Kleopatra jgħidu tal-ħalib. Nistgħu nagħmlu Kleopatra bat. Fil-fatt il-ħalib jiġifieri dak ukoll. Iva, tista' tuża il-ħalib ġifieri li nużaw biex nixorbu. Però hawn bat milk apposta li jistgħu jintużaw. Fil-fatt f'dak il-każ fejn ħanneħdu banju nużaw 6 għal 10 taqtirit essential oils ġo marfa ħalib. Ġifieri jew inkella nistgħu nużaw. Ġifieri l-ewwel tħollhom ġol. L-ewwel tħollhom ġol ħalib jew ġol għasel, anke ġo shower gel stess. Mbagħad inżiduhom mal-ilma tal-banju, inħaltu l-ilma u mbagħad nużaw ġifieri nistgħu nidħlu ġol banju. It-tieni ritratt li rajna kien ta' food bath. Hemmhekk qed nagħmlu ġifieri miflok qed nieħdu banju sħiħ qed nikkonċentraw fuq is-saqajn u nistgħu wkoll nikkonċentraw dan ir-ritratt nistgħu nikkonċentraw anke fuq l-idejn f'dal-każ. Issa meta qed naħdmu fuq l-idejn jew fuq is-saqajn ġo bgħu l-ilma ġo fl-iskatur ilma l-istess ħanżidu 8 taqtirit ta' essential oil d-darba li x-il-post qed naħdmu fuq parti żgħira tal-ġisem. Ħanżiduhom ukoll ma' 1 tablespoon ta' ħalib, għasel, shower gel. U x' essential oils ħanżidu? Issa dan qed nitkellem fuq l-essential oils dejjem ġenerali jiena. Nistgħu jintużaw l-essential oils kollha f'dawn il-metodi, però dejjem l-aħjar li nħaltu 3 essential oils biex nagħmlu blend bħalma nagħmlu s-soltu. Tajjeb li tagħmel essential oil wieħed, imma inti meta tħallat iżjed minn essential oil wieħed u toħloq blend huma jgħinu lil xulxin joħorġu l-properties tagħhom. Imma ma tixkunx ma tridx tkun taf li ma jmorru ma' xulxin pereżemp biex ma jsirx sara. Għalhekk intuhom ir-riċetti biex mhux taqbad bladdoċ. Mhux taqbad u tħallathom bladdoċ. Ma naqbdux inħaltu bladdoċ. Aħna meta nagħtu r-riċetti għalhekk inkunu qed nagħtu r-riċetti għax aħna meta nkunu qed nistudja l-aromatherapia, nkunu nafu li essential oils imorru ma li essential oils imħabba il-kimiċi li jkun fihom il-kimiċi naturali, il-chemical constituents tagħhom, allura nkunu nafu li ma oil imur ma li ma oil. Però dawn huma metodi fejn jekk inti għandek il-bot lavender id-dar tista' tuża biex jiġifieri tieħu il-benefiċċji tiegħu tista' tużhom b'dan il-mod. Metodu ieħor ta' kif nużaw l-essential oils hija bid-diffusers, ġieli għamilna blends issa bid-diffusers ukoll, diffusers hemm żewġ tipi ta' diffusers. Għandna diffuser normali li taħdem bil-kendil li isfel li titpoġġa l-kendil.